F'reazzjoni għal pubblikazzjoni ta' abbozz ta' liġi biex jemenda l-Kostituzzjoni, il-Partit Nazzjonalista qal li qis bħala inaċċettabbli l-fatt li kemm fil-każ tal-ħatra tal-President kif ukoll dik tal-Prim Imħallef l-aħħar kelma dejjem se tkun tal-Gvern. Dan wara li l-Gvern kien stqar pubblikament li l-Kabinett kien approva li l-President ta' Malta jiġi elett b'żewġ terzi tal-membri tal-Parlament u wara li kien hemm qbil informali mal-proposta li l-Oppożizzjoni ilha tagħmel biex il-President ta' Malta jibda jintgħażel b'vot ta' mill-anqas żewġ terzi tal-membri parlamentari. Dan mhux aċċettabbli għall-Oppożizzjoni li dejjem sostniet li l-ħatra tal-President dejjem għandha ssir b'żewġ terzi kif isiru dawk tal-Awditur Ġenerali, l-Ombudsman u l-Kummissarju għall-Standards li ma' karigi dejjem imtlew taħt amministrazzjonijiet differenti mingħajr problemi. L-Oppożizzjoni permezz ta' sqarrija firmata minn Chris Sajt, il-kellim tal-Oppożizzjoni għal Għawdex u riformi kostituzzjonali, u Tonja Borġ u Amy Camilleri Zara, membri fisem il-Partit Nazzjonalista fl-Steering Committee dwar ir-riforma kostituzzjonali, innotat li l-garanzija ta' sigurtà tal-kariga tal-membri tal-ġudikatura billi ġudikant jista' jitneħħa biss b'maġġoranza ta' żewġ terzi tal-membri tal-Parlament qed tiġi proposta li titneħħa min-naħa tal-Gvern. L-istqarrija temettajt li l-Oppożizzjoni ma kienx konsultata dwar diversi punti li joħorġu mill-abbozzi pubblikati u dan minkejja ftehim fl-Steering Committee.